Pajjiżna huwa pajjiż żgħir, iżda matul is-snin għamel kisbiet importanti li qegħdin niċċelebraw l-anniversarji tagħhom din is-sena. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa politika f'Raħal Ġdid. Fost dawn hemm l-anniversarju tal-Ħelsien, ir-Repubblika, l-10 sena anniversarju midħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kif ukoll l-indipendenza. Wiċċna minn quddiem illi kienu 50 sena ta' suċċess kbira għal pajjiżna, kemm għandna nkunu kburin li meta ħaddieħor għadu qed jiddibatti dan kollu, aħna mmorru b'wiċċna minn quddiem id-dinja u ngħidu li dan huwa pajjiż suċċess. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu messaġġ ċar. L-anniversarju tal-indipendenza għandu jkun iċċelebrat minn kulħadd, inkluż il-partitarji tal-Partit Laburista. Bħalmi hija r-Repubblika tal-pajjiż kollu, bħalmi huwa il-Ħelsien tal-pajjiż kollu, l-indipendenza hija tal-pajjiż kollu kemm huwa. Għall-Prim Ministru ta' pajjiżna hemm żewġ kuluri li għandhom jispikkaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza. Lekk inħeġġeġ lil kulħadd biex fil-festi tal-ġimgħa d-dieħla ta' nhar is-Sibt u ta' nhar il-Ħadd illi ġej ikonna biss żewġ kuluri f'moħħna. U l-kuluri mhumiex il-blu u l-aħmar, imma l-kuluri huma l-abjad u l-aħmar tal-bandiera nazzjonali. Intant f'Raħal Ġdid il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera wkoll għal fatt li Karmenu Vella se jkun il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-ambjent, is-sajt u s-settur marittimu. Qal li Jean-Claude Juncker emmen f'Malti biex juħsib wieħed mill-akbar portafolli fil-Kummissjoni Ewropea. Il-mexxej Laburista spjega li Karmenu Vella mhux se jkun qiegħed hemm biss biex jagħmel isem għal pajjiżna, iżda se jkun qiegħed hemm ukoll biex juħsib ir-regoli Ewropej. Fakkar ukoll kif fil-vot biex ikun maħtur Tonju Borg bħala Kummissarju Ewropew, il-Partit Laburista ħadem biex jikseb din il-maġġoranza. Hawnhekk qal li jekk ħadd ieħor issa jrid joqgħod jilgħab billi jmur ifesfes fil-widnejn, allura l-poplu għandu jiġġudika l-mod kif imxew l-affarijiet.